L-Ombudsman tal-Unjoni Ewropea Emily O'Reilly ddiskrivit kultura ta' nuqqas ta' trasparenza fil-quċċata tal-Kummissjoni Ewropea u xeħtet it-tort fuq il-President tagħha Ursula von der Leyen. O'Reilly li servit f'din il-kariga l-aktar minn 10 snin issa se tkun qed tħalli din il-kariga kienet qed titkellem mal-ġurnal influenti Politico. O'Reilly qalet li matul il-11 sena tagħha ma ltaqgħetx darba ma' von der Leyen u qatt ma kienet komda mal-advisors influenti iżda mhux eletti li jpoġġu fil-kabinett tal-President tal-Kummissjoni. Seħħet in-nuqqas ta' ħeġġa tal-Kummissjoni Ewropea meta tiġi biex tgħaddi d-dokumenti u qalet li x-xejra hija inkwetanti. O'Reilly kritikat il-Parlament Ewropew mmexxi minn Roberta Metsola talli ma żammx il-Kummissjoni responsabbli u kontabbli u ħeġġet l-istess Parlament biex jiftakar fir-rwol tiegħu ta' sorveljanza. F'diversi okkażjonijiet l-MP staqsewni kif nistgħu nagħmlu lill-Kummissjoni aktar responsabbli. Kif nistgħu nġibuhom jagħtuna d-dokumenti li għandna bżonn, kif nistgħu nġibuhom ikunu miftuħa dwar dan dak jew ieħor. U għedt dawn li qed jistaqsu qalet l-Ombudsman u x-xenti. Jien l-Ombudsman bitmen in persuna huma l-istituzzjoni li suppost teżomm lill-Kummissjoni responsabbli, allura jekk qed jitolbuni parir, naħseb li dan huwa ta' tħassib temmet tgħid O'Reilly.